Qalt li, I see your grandma, insomma, tkafu, nanna u ma taqmet li a ring, this ring. Għatila, yes, my grandma gave me a ring and a watch. Għatila t-spink, għatli colors, three colors, lines, three colors. Għatila, no, one. Għatli, no, three colors, lines, colors. U sejrek. Tila, no colors, whatever, okay. U emmek, by the way, tinduna meta medium, tkun medium tajba. Meta i tajdlek three colors, inti tajdila one color, u ma tbiddilx l-istorja taħħa, u tajdlek, yes, one color. Anyway, one color, three colors bis-sejra, għattila no, okay, nothing, mela we move on, għax inti once you don't validate, you move on to another validation. Move on, narret, għaddit komplet, għalt li ħafna affarijiet impressjonawni, see you later, tlaqt id-dar. ċempilt l-ommi l-oħda l-inċempel, għax ommi għatma titti ġimijaj, imma dejjem għajdlek għaltlek, sewa bla bla bla, għattila, bla bla bla, nanna minnom kienet da qasmiet dak iżmin, so nanna minnom bis kienet, għax omma. So għatli jekk nanna, għattila ma ta' ċurket ġabita ħazin, għattli xini, għattila ta' ċurket, ma għattila ta' fi ċurket li tatni nanna minn taħħa dak li kunet tilbes l-inkollu l-roza, għattila, zom, għax di tal-line zek, għattli, your mother has it, għattila, yes, għattila my mother and I have the same ring. In-nannu tijaj kien biħil costume jewelry. U n-nanna kienet kella ċriket. Wieħed minnhom tagħtu lili, wieħed minnhom għand l-istess ċurket. Okay, costume jewelry. U għalli għadiet najdila, no, pink, my mother has it, whatever għaddit. Ma, għattila għamlet zbal ta' ċurket, għattila ġbdittaj li ħafna colors, għattila ma għataċ li roza, għattila xifri dika kavolata. All right, bye. You may wara nkun għand ommi. Ħares nana, ommi tajt li nana, għatli għallu għax għatli fuq ċurket u għatnajdila. Għatli naħseb kella raġuna, tala xie ġifiri. Għatli il-mami għatli taħt ċurket lili. Għatli da nara. U ħarġituli. Kavoletti. Lajn aħdar, lajn abjad, lajn roza. All right? And your mother has it. Għattila, dan kif għatma u rejtuli. Għatli għax il-nanna li taħtu. U kellu fossa nieqsa dat ċurket. In-nanna kienet tilbsu kien kuljum dat ċurket. I was talking about a ring. And she was talking about another ring.